Id-deputata nazzjonalista Julie Zara qalet li jekk il-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern iwaqqaf fis-sistema tal-cash rebate fl-industrija tal-films. Metu magħruf li bis-saħħatek fl-aħħar snin ġew attirati l-akbar ammont ta' films internazzjonali inkluż blockbusters ta' Hollywood. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali l-ħamis filgħodu, id-deputata nazzjonalista ġiet mistoqsija dirett minn One News biex tagħti garanzija ċara lill-industrija tal-films li l-cash rebate se jibqa' kif inhu kemm il-darba l-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern. Madankollu, mingħajr ma ħasbitha darbtejn, il-kelliema nazzjonalista għall-art ikkonfermat li l-Partit Nazzjonalista fil-gvern iwaqqaf is-sistema tal-cash rebate. Il-cash rebate jiga ikun tajjeb illi jkun hemm capping fuq. B'dan il-mod, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiddajjef is-sistema b'saħħitha li hemm illum. Fil-fatt, permezz tal-pakkett ta' inċentivi b'saħħtu li għandha llum, Malta tista' tikkompeti sew mal-bqija tal-pajjiżi fid-dinja waqt li oħrajn bħal Ċipru, il-Greċja, l-Italja, l-Ingilterra u anke l-Istat Amerikan ta' Kalifornja bnew pakketti ta' inċentivi bħal tagħna. Minn barrek, tul il-konferenza tal-PN, Julie Zara lanqas semmiet kemm se jkun il-capping propost u wisq inqas spjegat x'konsultazzjoni wetqet qabel ħabbret din id-deċiżjoni. Hawnhekk il-kollega tagħha Graham Bencini kien pront jaqbeż fuqha. Ta' gvernazzjoni statali kifini, ġifieri. Aħna, jekk nista' nallaċċa ma li għattajt il-kollega, xuwa interessanti il-punt li għajjem. Sa dan it-tant l-attitudni tal-Partit Nazzjonalista u l-kelliema tiegħu ġabet ukoll ir-reazzjoni tal-Partit Laburista li fl-istqarrija għal kif dawn ma jimpurtom xejn mill-fatt li permezz tal-cash rebate ġew films kbar f'pajjiżna u li ħolqu u qed jkomplu joħolqu eluf ta' impjiegi waqt li qed jiġġeneraw attività kummerċjali qawwija f'kull settur tal-ekonomija. Ma jimpurtomx lanqas li l-Awditur Ġenerali stess ta' ċertifikat tajjeb lis sistema tal-cash rebates meta qal li din qed titħaddem tajjeb u li jkonformi mar regoli tal-għajnuna mill-Istat. Ir-rapport tal-NAO ukoll jikkonferma li r-ritorn b'saħħtu minn tali investimenti kif joħroġ minn rapporti ekonomiċi huma veritieri. Iżda għal Zara u għal PN dan ma jiswa xejn għax iridu jkissru l-iskema kif imħaddma llum. L-istqarrija tal-Partit Laburista temmet tajt li l-Gvern determinat li jkompli jinvesti b'saħħtu fl-industrija u mhux se jħalli l-partiġjanizmu sfrenat tal-oppożizzjoni li tinsab f'kejos tkisser dak li nbena fl-aħħar snin u li jħalli l-flus fil-bwiet tal-ħaddiema u n-negozji Maltin u għawċin.